Fl-2011 l-ITS iffirmat kontrat li laħaq il-56.640 euro għal provvediment ta' servizz ta' Wi-Fi. Dan permezz ta' direct order l kumpanija Vanilla Telecoms li ċermen taħħa huwa David Take, DJ u prezentatur fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista, kif ukoll kandidat tal-Partit Nazzjonalista għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali li ġejjin. Fil-Parlament, il-Ministru għat-Turizmu Edward Zammit Lewis spiega kif b'kuntra ġdid, differenti minn dak li nata tejk, l-ITS seti franka 12,780 euro fis-sena. Ix-xogħol il-kumpanija ta' tek ingħata fit-13 ta' Ġunju 2011 biħlas 14,160 euro fis-sena. Ir-riżulta fost l-oħrajn li fil-11 ta' April 2011 l-ITS kiteb lis-Segretarju Permanenti tal-Edukazzjoni biex jappruvalu permess biex imur għal direct order l ma provazzjoni għadditu kol mit taqsima ta' direct orders fiħdan il-Ministeru tal-Finanzi. U għakurjus u mux normal il-fat li segretarju permanenti tal-edukazzjoni u it taqsima ta' direct orders fil-Ministeru tal finanzi ta' kontrat ta' kwasi 52.500 euro li seta' jkompli jitla għal-iktar min 56.600 euro sempliċement b'direct order. Dan il-kontrat gaudit minnu kumpanija ta' persona li fil program tijaw fuq il-radju tal-Partit Nazjonalista juhoda kontra kull min inħatar f'kariga publika fiżmin dan il-gvern. Tejk u għawihet mill favoriti ta' Simon Buzutil u publikament et juri li jiriti kun sindku nazjonalista fil-Konsil Lokali ta' San Pawl il-Bahar.